Ix-xjenza u l-arti, żewġ dinjiet li għal żmien twil provajna nbeduhom minn xulxin. Ix-xjenza birda titkellem bil-moħħ. L-arti emottiva titkellem bil-qalb. Iżda xjentist fil-laboratorju u l-artist fl-istudju it-tnejn għandhom l-istess għan li jifhmu l-veritajiet profondi tal-ħajja. It-tnejn isaqsu l-istess mistoqsijiet. X'inhi l-verità? Għalfejn hija importanti? Kif nistgħu ntejbu lis-soċjetà? Fl-arti hemm ix-xjenza u fix-xjenza hemm l-arti. Biżżejjed naħsbu f'personaġġi bħal Leonardo da Vinci, wieħed mill-akbar artisti u xjentisti ta' żmien ir-Rinaxximent. U da Vinci nnifsu darba kien qal: l-arti ir-reġina tax-xjenzi kollha li jwasslu l-erf lill-ġenerazzjonijiet kollha tad-dinja. Il-proġett Daqqatit huwa proġett iffinanzjat mill-Kunsill Malti għall-Arti mill-Fond Kreattiv u rċieva wkoll fondi oħrajn addizzjonali mill-Ambaxxata Amerikana f'Malta. Huwa kollaborazzjoni bejn l-Iskola St. Patrick's u Xavier College ta' Ħaddini. Il-proġett kien proġett li kif jixed ismu stess jipprova jgħin lil persuni b'diżabilità. Persuni b'diżabilità li għandhom il-limiti tagħhom biex ikunu indipendenti. Il-proġett Daqqatit telaq mill-fatt li hemm nies li għandhom bżonn tal-għajnuna, allura studenti li għandhom ħila fir-robotika jistgħu jgħinuhom. Dal-proġett li qed taraw hawnhekk sar mill-studenti ta' Xavier College. Huwa proġett li sar waqt il-ħin tal-break. Il-proġett beda mis-sajf li għadda, ġifieri fis-sajf ta' 2015, u bażikament it-tfal użaw l-ideat li għamilna fil-klassi ta' robotika biex jibnu xi ħaġa li hija ta' għajnuna għal persuni b'diżabilità. Rajna fejn nistgħu ngħinuhom il dawn il-persuni u kkonkludejna li xi ħaġa bħal di tista' tgħinhom almenu jieklu b'mod awtonomu. Waqt li l-istudenti ta' robotika kienu qed jibnu lit, dik lit li bażikament kienet setejn lil dan l-individwu ikun jista' jiekol u jixrob waħdu, kull ġimgħa kienu jsiru sensiela ta' workshops lill-istudenti mill-Morales Theatre sabiex studenti diversi ikunu jistgħu jitħarġu kemm fir-rextar, kemm fil-produzzjoni u d-direzzjoni ta' film u anke fil-kitba għal film qasir. Ġifieri kellna wkoll dawk li kienu qed jitgħallmu kif għandhom jaħdmu script, kif għandhom jikbu script. Dawk l-istudenti li kienu qed jitħarġu għax-short film u jikbu x-short film imbagħad eventwalment kellhom jużaw dik lit robotika fix-short film. Ix-short film huwa film qasir dwar student li jitlef il-ħila tiegħu f'idejh il-mobilità ta' jgħidu, allura ikollu jistrieħ fuq persuni oħrajn sabiex ikun jista' jiekol u jixrob. Sħabu fil-film
bl-istess bħalma għamlu fl-iskola tagħna, bnew delete robotika għal dal-istudent, allura fix-short film naraw kif huwa possibbli għal min ma jkollux mobilità fiżika jew inqas mobilità fiżika fideh, kif jista' jirrikorri għal daw l-aġġeġġi sabiex ikun jista' jkompli bħajtu. Ġifieri id-daqqatit huwa binja ta' it robotika, taħriġ fl-industrija tal-films u kif l-idejn robotiċi jistgħu jgħinu lil min jitlef il-ħila fiżika. Dal-proġett huwa magħmul minn żewġ proġetti żgħar. Għandna proġetti li jħossib il-user interface illi hija użata mill-persuna li tiħossib il-persuna b'diżabilità u l-parti l-oħra ovvjament li juża il-persuna b'diżabilità. Dil-parti li hawnhekk tgħin lill-user jagħmel configuration tal-robotic arm biex anke tista' tintuża minn persuna l-oħra li għandhom tool differenti u ovvjament din il-parti hija il-parti li ittella l-ikel u titma' lill-persuna. It-tfal ħadmu fuq dal-proġett mod separat, kellna grupp li ħadem fuq il-user interface u grupp li ħadem fuq robotic arm innifisha. Finalment taqadnihom flimkien u spiċċajna b'dal prodott li jista' jintuża. Il-proġett daqqatit huwa proġett li bażikament ħadilna madwar sena. Huwa proġett li fih matulu l-istudenti kienu qegħdin jinqasmu fi gruppi, jitħarġu fid-disciplini varji li jitlob ir-rextar, però għal quddiem il-kamera. Biss ma konniex nieqfu għall-iskript li kellna. L-iskript inkiteb f'Jannar u allura bejn ix-xhur ta' Settembru u Diċembru kellna studenti li qed jieħdu taħriġ li jista' jservihom anke l quddiem. Jiġifieri hawnhekk id-daqqatit ma jgħinx biss l-istudenti sabiex jittella short film u sabiex timbena lead robotika u daqshekk. Iżda għen l-istudenti sabiex ikomplu jġorru il-ħiliet li ħajjieħdu minn dawn il-workshops il-qudiem. Kemm jiena u kemm l-istudenti ninsabu kontenti biex xogħol li għamilna. Ovvjament ħadilna ħafna ħin biex għamilnieh u ovvjament it-tfal kuntenti li bin-knowledge tagħhom ta' robotika bnew xi ħaġa li tista' tkun ta' servizz għal ħaddieħor. Anke kuntenti bil-filmat li għamilna li din robotic arm ġiet featured anke f'dal-film.
jinsabu taħt l-istruttura tal-planetarium li jagħmel parti mill-proġett Esplora. Esplora ser ikun ċentru ta' xjenza interattiva, immexxi miċ-Chairman Eżekuttiv tal-Kunsill Malti għax-Xjenza u t-Teknoloġija Dr. Jeffrey Pullicino Orlando. Dan il-proġett li wasal fl-aħħar fażi tal-kostruzzjoni seta' jkun possibbli bis-saħħa tal-Fond Ewropew għall-Iżvilupp Reġjonali 2007-2013 li bis-saħħatek irnexxielna nirrestawraw sensiela ta' binjiet fil-kumpless Bigi li ser jingħata lura lejn il-komunità. Dan il-planetarium jinsab f'bini li kien totalment imġarraf u li kif qed taraw issa qatt perfettament. Il-viżitaturi ta' Esplora ser ikunu jistgħu jiġu hawnhekk u jaraw shows mill-aqwa u l-aħħar teknoloġija tal-planetarja. Ser ikunu jistgħu jaraw kemm shows live kif ukoll dokumentarji. Mhux biss dwar l-astronomija, iżda wkoll dwar suġġetti oħra tax-xjenza. In-nies se jkunu mdawrin bil-viżwal u l-esperjenza ser tkun immersiva. Jekk qed naraw show dwar l-astronomija, se naħsbu li qed inkunu fil-ispazju. Jekk qed naraw show taħt il-baħar, it-tfal u l-adulti u l-viżitaturi ser jaħsbu li qegħdin taħt il-baħar. Għaliex? Għaliex waqt li inti tkun ġol planetarju minn nifsu, inti ser tara il-viżwali fuqek imdawrin miegħek. L-esperjenza se tkun immersiva ħafna. Qegħdin fil-Cot Lift. Hawnhekk nuru l-esibizzjoni Life at Bigi, illi tirrakkonta l-istorja ta' Bigi meta kien villa, sptar u issa Esplora. Il-kontenut jippreżenta informazzjoni dwar il-bini u l-arkitettura kif żviluppat, it-teknoloġija medika li kienet tintuża fi sptar Bigi dak iż-żmien u wkoll l-istejjer tan-nies li ħadmu u kienu pazjenti hawnhekk. Kellimna lil ħafna nies u tawna ħafna stejjer interessanti. Stejjer ta' mħabba, ta' żwieġ, ta' ġlied, ħafna stejjer hekk insomma. U ħafna minnhom użajnihom fil-kontenuti li qed naraw hawnhekk.
hu wieħed mis-siġġijiet illi għandna fil-exhibition Life at Bigi. Dan is-siġġu instab fil-basement tal-Isptar St. Luke's. U sibna li kien jintuża fl-isptarijiet li kien hawn Malta fi żmien l-Ingliżi. Probabilment kien wieħed mis-siġġijiet li jintuża għad-dentistrija jew għal-ENT. Ma nafux eżatti, illi nafu illi kien hawn tabib Thomas Spencer Wells illi għamel operazzjoni fuq waħda tifla mill-lokal. Din jista' jkun kienet waħda mill-ewwel operazzjonijiet illi qatt saru fuq l-għajnejn ġo Malta. Dan is-siġġi huwa parti mill-oġġetti illi qegħdin nuru illi kienu jintużaw fl-isptar reali ta' Bigi. Min irid jista' jiġi joqgħod bil-qeda fuq u jieħu ritratt. Fuq dawn il-clipboards li għaw madwar l-esibizzjoni, nistgħu naqraw ħafna stejjer interessanti. Waħda minnhom titkellem fuq 3 sisters li jintbagħtu s-sqallija fuq l-HMS Minerva fl-1908. Dawn marru biex jagħtu għajnuna wara terremot li laqat is-Sqallija u l-Kalabria. Dawn it-3 sisters li marru jgħinu s-Sqallija u Reġo Kalabria ingħataw medalja kull wieħed. L-Isptar ta' Bigi wkoll ingħata medalja illi nistgħu naraw fl-esibizzjoni. Hawnhekk għandna esibit illi juri 3 nisa li kienu jaħdmu ġo Bigi. Għandna lil Angelika Savonaventura illi hija mara Maltija li kienet taħdem fil-laundry. Għandna il-BB Waterman illi kienet sister ġo Bigi fit-tieni Gwerra Dinjija. U għandna wkoll il-Julia Macy illi kienet kaptan fl-aħħar snin tal-isptar meta kien miftuħ. Ara darba minnu tgħid id-dadi tiegħi. Qedlu qedlu jgħaddi wieħed jiena, qedlu jaħdem fuq dak il-bakku. Qedlu u dan jgħid li isma' u dadi għalli ħannara minnu dan isma' jgħidli minnu għalli. Beda jaħseb is-suspetta ħażin għal-bżonn. Ma kontx naf jienu dak falli kont. Qedlu iva, qedlu issa lejla kien għandi ngħidlek dan. U għad fil-gallerija d-dadi. Qedlu ġej jisma' jiena u niżel id-dadi tiegħi. U għalli jisma'. U mort jiena u tani ċokkolata, għallu d-dadi tiegħi għallu dana kif għandek dan interess kollu għallu fit-tifla. Għallu hemm minni, għallu meta nara, għallu niftakar fit-tifla tiegħi. Għallu għandi tifla isaj. Għallu hekk dik iż-żvettizza tagħha beda jgħidlu insomma. Għallu niggusta. Lan li għandu Esplora huwa li jressaq it-tfal u żgħażagħ lejn ix-xjenza. Għalhekk l-esibiti huma kollha iddiżinjati b'tali mod li jkunu interattivi. Għandna madwar 200 exhibit hawnhekk fejn it-tfal kif ukoll il-familji tagħhom u anke l-iskejjel jistgħu jiġu hawn u jippruvaw bidejhom stess, kif ngħidu bl-Ingliż hands-on. Burin ngħidu li l-exhibits tagħna ġew maħduma mill-aqwa fabbrikaturi ġewwa l-Ewropa. Ħadmu mat-tim tal-ippjanar u tal-kontenut tagħna biex bekk setgħu jagħtu laqta Maltija wkoll.
Barra l-exhibits f'Esplora wieħed jista' jiġi hawnhekk u jesperjenza science shows u workshops. Fil-fatt, fl-aħħar tas-sena l-oħra organizzajna attività li kienet imsemmija Einstein, ġibna kumpanija teatrali minn Renju Unit fejn dawn tawna toma ta' x'wieħed jista' jsib f'Esplora. Fl-aħħar mill-aħħar, Esplora ser ikun attrazzjoni għal kulħadd u mhux biss għal min iħobb ix-xjenza. Esibizzjoni tal-arti ta' Nicole Asa. Nicole Asa, artista żagħżugħa, qed ittella wirja tax-xogħlijiet artistiċi tagħha fis-Sistina Wine & Co tal-Gżira mit-30 ta' Marzu sal-aħħar ta' Mejju. Din il-wirja Internal Dissonance tirrifletti ħafna l-ispirazzjoni ta' Nicole bil-kulur blu element li jiddomina fil-kwadri kollha.